Immigrant mill-Mali ta' 23 sena nbat minn xhur ħabs wara ammetta li ffalsifika 3 dokumenti. Fil-qorti l-ispettur Carl Roberts qal li lejlet il-miliet l-immigrant siefer lejn l-ajruport ta' Fiumicino f'Ruma, passaport Taljan, karta tal-identità u dokumenti ieħor li kollha kienu folots. Intqal kif huwa nqabad l-Italja u ntbagħat lura pajjiżna fis-27 ta' Diċembru. Sudanis ta' 25 sena ngħata sentenza ta' 7 xhur ħabs u Eritrean ta' 23 sena ntbagħat 6 xhur ħabs wara tnejn ammettew u nstabu ħatja li ppruvaw jitilqu minn pajjiżna passaporti u dokumenti folots. Huma ġew arrestati l-ħadd li għadda meta ppruvaw jaqbdu titjira lejn Brussell passaporti u dokumenti folots. Żewġ immigranti ta' 18 u 19 sena intbagħtu 3 xhur ħabs u 4 xhur ħabs, rispettivament, wara ppruvaw jitilqu minn pajjiżna b'dokumenti li mhumiex tagħhom. Fil-qorti l-prosekuzzjoni qalet kif il-ħadd li għadda kienu se jitilqu lejn Brussell dokumenti mis-Senegal u Taljani li mhumiex f'isimhom. L-akkużati wieġbu ħati għall-akkużi miġġuba kontrihom. Sirjan ta' 21 sena ingħata sentenza ta' 6 xhur ħabs sospiżi għal sena wara nqabad isuq mingħajr liċenzja. Fil-qorti l-ispettur Stacey Attard qalet kif iż-żagħżugħ twaqqaf mill-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit fil-Ħamrun fejn ppreżenta liċenzja falsa.